ovvjament aħna nejxu fid-demokrazija u hemm ċerti għodda ta' demokrazija li jenna nużaw għas-sekli sħaħ. Per eżempju, iskrutinizzazzjoni ta' kontratti. Il-fatt li il-kontratti li saru mal-kumpanija privata li bdew jikru l-isptarijiet, Caring Greg, St. Luke's u Gozo General, ma nistawx najdu aħna x'ħad igwadanja Malta jew x'ħad itlef Malta fil-proċess. Ħafna iktar importanti li ninvestu direttament fil-qasam tas-saħħa tagħna, mhux niddelegaw il-management tal-isptarijiet lill-kumpanija privata. Il-kumpanija li ħadd ma jaf eżattament minnu l-owner tagħha l-ewwel ħaġa u t-tieni li ma nafu kważi xejn dwar l-istorja tagħhom. Jiġifieri l-iktar li tinkwetana li jekk għandna xi ħadd joħsieb parti importanti mis-servizz, dawn fil-passat mexxew xi sptar, jew ħadmu mqar xi klinik u sa fejn nista' nara jiena ma jidher li daw qatt ma kellhom l-ebda storja li mexxew xi sptar u li n-nies li qegħdin imexxuha ma nafux eżattament x'inhi l-kompetenza tagħhom.